Illum, grazzi għal gemma.gov.mt, għandi storja interessanti x'nirrakkuntalkom. Fil-fatt nixtieq inlaqgħakom ma' Anna. Anna għandha 77 sena u kienet taħdem għall-liema qabel ma rtirat. Illum il-ġurnata irtirata, għalkemm irtirata xorta waħda l-kodba da tħobbhom u fil-fatt ma tgħaddix ġurnata waħda li ma tmurx fil-librerija li għandha d-dar tagħżel ktieb u toqgħod qalleb paġna wara l-oħra tqatta minn tal-inqas siegħa taqra. U ovvjament hemmhekk ikun l-isbaħħin tal-ġurnata għaliha. Hi mhix tip ta' persuna li tħobb it-television, it-teknoloġija, l-internet, computers qatt ma kienu ħbib tagħha, fil-fatt qatt m'għamlet il-pass li tkabbar l-arfin tagħha kif tista' tuża l-internet kif ukoll tista' tuża tablet jew inkella computer. Ġara li Anna issa li qabdet tikber saret issibha iktar diffiċli biex timxi, iktar diffiċli biex tmur il-bank, iktar diffiċli biex tagħmel il-qadijiet. Għalkemm iżomma mill-iktar tipprova mill-aħjar li tista' xorta waħda mhuwiex faċli għaliha li tiċċaqlaq. Allura, issuġġerewla biex tibda tuża l-internet għall-online banking u biex tħallas il-kontijiet. Issuġġerewla wkoll biex tagħmel debit card biex tkun tista' taċċessa l-ATM li hemm iktar viċin tad-dar tagħha milli tmur il-bank li jinsab iktar il-bot. Anna mhix persuna li taqta' qalba u allura iddeċidiet li tipprova tuża l-internet banking. Irnexxilha ġġib il-username u l-user number, irnexxilha ġġib il-passcode, però Anna ma setax jirnexxilha taċċessa l-internet banking tagħha. Pruvat fuq li pruvat, li mbagħad frustrat ruħha u tant frustrat ruħha li ddeċidiet li tgħid lin-neputi tal-ġar tagħha biex jgħinha, Alex. Alex kellu 30 sena u kienet ċerta li Alex jaf juża l-internet u l-internet banking. Fil-fatt, lill-Alex tagħtu d-dettalji kollha personali tagħha, tagħtu l-username u l-user number tal-internet banking, il-passcode, il-PIN number tad-debit card tagħha u pratikament tagħtu anke l-aċċess li jkun jista' jitrasferixxi flus minn kont għal ieħor. Ġara li Alex ma kienx persuna responsabbli, ħa vantaġġ mis-sitwazzjoni u lil Anna seraqa. Moral tal-istorja, qatt taqsam dettalji tal-bank tiegħek, kif ukoll dettalji biex taċċessa l-internet banking tiegħek jew tagħti dritt lil terzi persuni li jużaw il-kontijiet tal-bank tiegħek, terzi persuni li ma jgawdux fiduċja assoluta tiegħek. Din l-informazzjoni kienet miġuba lilna grazzi għal gemma.gov.mt. Fuq dak is-sit gemma.gov.mt issib ħafna artikli dwar is-sigurtà online kif ukoll l-abbuż finanzjarju. L-abbuż finanzjarju huwa preżenti u jista' jolqot lil kulħadd f'kull età.